ġimgħa tħabbret il-mewta l-ex-attakkant internazzjonali Taljan u lidlu ta' bosta Gianluca Vialli. L-ex-attakkant ta' Juventus, Sampdoria, Cremonese u Chelsea kellu biss 58 sena. Gianluca Vialli telef ħajtu wara li kien marit serjament b'kanċer fil-prostata u li kien ilu jissiret kont riħa dawn l-aħħar 5 snin. Huwa miet fis-sptar f'Londra fejn kienet jieħu l-aħħar kura ta' ħajtu. Gianluca Vialli kien wieħed mill-aqwa attakkanti ta' snin 80 u 90 fejn matul il-karriera tiegħu rebaħ bosta onuri fostom iċ-Champions League it-tazza tat-tazzi darbtejn, darba it-tazza UEFA darbtejn il-kampjonat Taljan erba darbiet il-Koppa Italja kif ukoll l-FA Cup u l-League Cup fl-Ingilterra. Mal-Azzurri l-attakkant spiċċa fit-tielet post tat-tazza tad-dinja tal-1990. Gianluca Vialli kien ukoll fit-tim ta' Roberto Mancini li flimkien rebħu l-Euro 2020 meta fil-finali f'Wembley l-Italja elbet lill-Ingilterra wara l-logħba tal-penaltis. Pajizna Vialli jibqa' mfakkar għall-partita li l-Italja ta' Arrigo Sacchia labu kontra Malta fl-1992 fl-Stadium Nazzjonali f'Taqali. Huwa kien skurja l-ewwel gowl f'rebħa ta' 2-1 tat-Taljani. Dan l-istazzjon tkellem għad-difensur Joe Gallia magħruf bħala l-Olandiż. F'din il-partita kien immarka lil Vialli. Anke fil-gowl l-iskurja niftakar kont Pietro Nofs il-bot minnu, jiġri kemm mitzaqajh dinjaf kien striker pur. U niftakar qabel il-logħba kont għatlu biex nibda l-gera, għalis no problem, anke kien jisu jitkellem Ingliż tajjeb hekk. Il-logħba ġewwa l-Istadium Nazzjonali f'Taqali kienet l-aħħar partita ta' Vialli mat-tim Nazzjonali Taljan. U kien ħar plejer tal-logħba u min-naħa tagħna alla jaħfillu kien David Kluwit ħadha min-naħa tagħna u kienu ppreżentaw l-trofi u ma telax għaliha. Ma telax għat-trofi, jew kellu xi ma nafx kien hemm xi diżwit mal-coach jew xi ħaġa. U dik kienet l-aħħar logħba tiegħu bħala mal-nazzjonali mat-Taljani. Kienet l-aħħar logħba li lab ġomata.